Meta fħajtek jiżr u lek dawk kollha li tkun tħobb xi ħadd irid iħallas. X'kont qed naħseb li żomm is-sigriti minni. The sun's hiding, but we're gonna keep moving, surviving. Min ħan nsammi xi xaddej biex wellittu? U wellittu, għax bqajt insistent l-ewwel waħda. Stand up and shout. Ma tafx indunajt meta ħarist lew li għajnejk minni jinbiża u dubi. U ċertu mi beda wkoll. Kifna? Għal-kem ma t-iċtajt li jitħarriz lejja, xorta għajlek. Nafdan kollu, għaxin bħalek, blok.